Omicidju, kelma ġejja mill-Latin homicidium, homo tfisser raġel u cidet tfisser qtil. Il-kelma dejjem intużat b'referenza l qtil tal-bnedmin, irrispettivament mill-ġeneru tal-persuna. Però matul is-snin daħlu diversi kliem oħra li jirreferu għall-istess suġġett fosthom femicide, bil-Malti femicidju, li tirreferi għal qtil li jsir mill-irġiel fuq in-nisa. Fost l-aktar motivi komuni f'każi ta' qtil fuq nisa hemm it-triangolu tal-imħabba u l-infedeltà tal-mara. Mill-2010 sal-lum jiġifieri f'inqas minn 6 snin f'Malta kienu rapportati 12 il-każ ta' qtil fuq nisa. Din is-sena f'inqas minn 3 xhur ħażlu lil bosta 2 każi ta' qtil fuq nisa. L-ewwel wieħed ta' Eleanor Manjon Walker f'Lulju li għadda. Il-mara ta' 33 sena ta' tifla ta' 9 snin instabet mejta f'maħżen f'ħal Ormi. L-aħħar dettalji brabta mal-każ juru kif il-karozza ta' żewġa Andrew Manjon, akkużat bil-qtil, instabu ngwanti mċabsa bid-demm tagħha. Inqas minn 3 xhur wara, propju l-ġimgħa li għaddiet fl-aħħar jum ta' Settembru, Caroline Magri instabet mejta fir-residenza tagħha f'San Ġiljan. Il-qtil tal-om ta' 41 sena minn San Ġiljan qed ikun deskritt minn ħafna bħala wieħed makabru. Bil-ġisem bla ħajja tal-mara nstab fuq is-sodda b'feriti fonqa deskritti bħala tħanxir u kellha wkoll feriti f'żaqqa. F'dawn iż-żewġ każi l-investigazzjonijiet tal-pulizija kellhom jiġu sospiżi minħabba li dawk akkużati bil-qtil kellhom jingħataw trattament fl-Isptar Monte Carmeli. Iżda jista' jkun li l-vulnerabilità tal-mara tagħmilha iżjed suscettibbli biex tispiċċa vittma ta' qtil. Niddiskutu dan u aktar f'One News Breakfast.